Żagħżugħ ta' 19-il sena minn Santa Venera kien arrestat wara rejd f'garaxx fil-Ħamrun fejn il-pulizija sabet splussiv il jaqbel ma dak li ntuża fis-sija biħrin tal-ħamis filgħodu fil-Ħamrun stess. Dan kif l-investigazzjoni brabta ma' ħoss ta' splużjoni fl-inħawi magħrufa bħala tal-Myland waslet għall-arrest ta' Żagħżugħ. Fil-garaxx ġie arrestat is-suspettat u jidher li nstab ukoll xi materjal ieħor. Kelliema l-pulizija spjegaw li bħala prekawzjoni l-pulizija evakwat ir-residenti fl-inħawi tal-garaxx filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Dwar il-każ inħatret ukoll inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Ian Farrugia. Ġimgħa filgħodu Net News kien fi triq Ġużi D'Amato fejn il-pulizija flimkien mal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kienu għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom fil-garaxx fejn allegatament instab dan il-materjal splussiv. Rapporti qed jindikaw li l-allegat splussiv l-instab huwa magħmul minn materjal li persuna allegatament faċli tista' tħallat b'affarijiet li ssib fid-dar. Madankollu xorta waħda jitqies bħala wieħed perikolus immens. Din l-istorja żviluppat wara dak li seħħ fis-sija bikrin tal-ħamis filgħodu u di biċ-Ċentru Nazzjonali Laburista b'lew l-impressjoni tar-residenti kienet illi kien ħoss ta' murtal iżda sussekwentament jidher li instab xi materjal fl-għanda tal-iskart. Il-Partit Nazzjonalista wkoll sejjaħ lill-Pulizija biex jassiguraw is-sigurtà anke fl-inħawi tad-Dar Ċentrali.